Church Trails, a journey of discovery dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love that guided our Maltese ancestors. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'dawn il-ġranet, meta qed joqrob it-tmiem tas-sena liturġika, qed nisimgħu fl-ewwel qari bosta siltiet mill-ktieb tal-Apokalissi. Hemm siltiet li forsi jistgħu ifixkluna għax huma ikkomplikati, hemm ħafna simboli. Għandna nifhmu li dal-ktieb inkiteb fi żmien meta l-insara kienu ppersegwitati ħafna. Allura għandna it-taqbida bejn it-tajjeb u l-ħażin. Għandna wkoll dawk l-insara fidili li baqgħu jimxu wara Ġesu dawk li ma baqgħux. U hekk għandna noqogħdu attenti li ċerti siltiet ma naħduhomx b'mod litterali. U għalhekk tajjeb li niftħu qalbna għal dal-ktieb tal-Apokalissi u anki fejn ma nifhmux nistaqsu jew infittxu interpretazzjoni korretta. Fil-Qudiesa ħa nitolbu għal darb'oħra l-vokazzjonijiet saċerdotali. Inħeġġixkom ħafna eżies biex nitolbu għal vokazzjonijiet biex il-mulej isejjaħ u l-mulej dejjem isejjaħ, imma biex dawk li huwa jsejjaħ iwieġbu b'qalb ġeneruża. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li ipprovdejt rajja għal poplu tiegħek. Sawwab fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-pjetà u tal-qawwa biex irawwem ministri xierqa tal-altari tiegħek u jqajjem difensuri qalbina u twajba tal-Evanġelju tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Wara dan ħarist u wara rajt bib miftuħ fis-sema u l-leħen ta' qabel li kont ġa smajtu jkellimni qisu tromba qalli. Itla' hawn ħanurik x'għandu jiġri wara dan. Minnu fih ħassejtni merfuħ fl-ispirtu u rajt tron nimwaqqaf fis-sema u wieħed bil-qiegħda fuq it-tron. U d-dera ta' dak li kien bil-qiegħda kienet qisha dera ta' ħaġra tal-ġaspru jew tal-koronina. U madwar it-tron awsalla donna żmerald. Madwar it-tron 24 siġġu u fuqhom bil-qiegħda 24 xieħ, lebsin l-abjad, b'kuruna tad-deheb fuq rashom. Mit-tron rajt ħerġin bera u ħsejjes u rat, u 7 torċi bixawla qudiemu, li huma s-7 spirti ta' Alla.
Quddiem it-tron rajt ukoll bħal baħar tal-ħġieġ, qisu kristall, u f'nofs it-tron u madbaru 4 ħlejjaq ħajjin, kollhom għajnejn minn quddiem u minn wara. L-ewwel ħliqa ħajja kienet donna Iljun. It-tieni ħliqa ħajja qisha oġol. It-tielet ħliqa ħajja b'wiċċ ta' bniedem u r-raba' ħliqa donna għajkla t-tir. U l-4 ħlejjaq ħajjin, kull waħda minnhom b'6 ġwienaħ, rajthom kollhom għajnejn, kemm madwarhom u kemm minn ġewwa. Lejl u nar ma jieqfu qatt itennu. Qaddis, qaddis, qaddis il-mulej, Alla li jista' kollox, li kien u li ju u li ġej. U kull darba li ħlejjaq ħajjin jagħtu glorja u ġieħ u rat il-ħar lil dak li qiegħed fuq it-tron u li ju għal dejjem ta' dejjem, l-24 xieħ jinxteħtu quddiem dak li qiegħed fuq it-tron, jagħtu qima lilu, li jgħix għal dejjem ta' dejjem. Iqegħdu l-kruni tagħhom quddiem it-tron u jgħidu: Jistħoqlok mulej Alla tagħna, li tilqa' il-glorja u l-ġieħ u s-seta, għax int ħlaqt il-ħlejjaq kollha u huma kienu u nħolqu bir-rieda tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla li jista' kollox. Flimkien, qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla li jista' kollox. Faħru l-Alla fit-tempju mqaddes tiegħu, faħruh fil-firxa ta' smawiet qawwija tiegħu, faħruh għall-emejjel kbar tiegħu, faħruh għall-kobor tiegħu bla tarf. Flimkien, qaddis, qaddis il-mulej Alla li jista' kollox. Faħruh bid-daq ta' tromba, faħruh bl-arpa u ċ-ċetra, faħruh bit-tambur u bis-sfin, faħruh bid-daq tal-kordi u sfaffafar. Flimkien, qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla li jista' kollox. Faħruh bid-dawl qawwi taċ-ċimbali, faħruh bid-damdim taċ-ċimbali. Kull ma jieħu nifs ħajfaħħar il-mulej. Flimkien, qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla li jista' kollox. Jiena żiltkom jgħid il-mulej biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabola għax kien qrib Ġerusalemm u n-nies kien min għalihom li s-saltna ta' Alla kienet se tidher minnu fih. Mela qal wieħed raġel nobbli sifer f'pajjiż fil-bogħod biex jagħmluh sultan u mbagħad jerġa' lura. Sejjaħ 10 għaddejja tiegħu, tom 10 miniet u qalilhom ħadmuhom sa ma nerġa' niġi. Issa n-nies ta' pajjiżu kienu joboduh u bagħtu ambaxxata warajh biex jgħidu ma rriduhx lil dan isaltan fuqna. Ġara li meta ħass saltna u reġa' lura bagħad isejjaħ lil dawk il-qaddejja li kien tom il-flus biex ikun jaf kif ħadmuhom u x'qalaw. Resaq l-ewwel wieħed u qallu: Sinjur, bil-mina tiegħek lajt 10 miniet. Qallu: sewwa għaddej tajjeb. La darba kont fid-dil f'ħaġa tas-sew żgħira, ħu f'idejk is-seta fuq 10 tibliet. Ġiet tieni wieħed u qallu: Sinjur, bil-mina tiegħek daħħalt 5 miniet. Lil dan ukoll qallu:
u int ħu taħt idejk 5 tibliet. U ġie ieħor u qallu, Sinjur, hawn ara il-mina tiegħek li jien żammejt merfuqa f'maktur, għax jien bżajt minnek billi inti bniedem aħrax li tfittex dak li ma ħżinx u taħsad dak li ma żrajtx. Qallu, fuq kliemek stess nagħmel ħaq minnek, jaqaddej ħażin, kont taf li jiena bniedem aħrax, infittex dak li ma ħżinx u naħsad dak li ma żrajtx. Mela, għax ma morx tqiegħed flus il-bank biex meta niġi kont niġbidhom bl-imax. Imbagħad qal lil ta' madwaru, ħudulu l-mina u għatuha lil dak li għandu l-10 miniet. Qalulu, imma Sinjur, għandu 10 miniet. Ngħidilkom li kull min għandu jingħatalu, iżda min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. Lil dawk li dewwa tiegħi mbagħad li ma ridunix insaltan fuqhom, morru ġibuhom hawn u għatuhom il-mewt qudiemi. Kif qal dan, Ġesu qabad it-triq u beda tira lejn Ġerusalemm, miexi quddiem l-oħrajn. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dil-parabola li għalinna Ġesu tixbaħ ħafna il-parabola tat-talenti. Il-parabola tal-lum jagħtijilna San Luqa biss, waqt li dik tat-talenti jagħtijilna San Mattew, imma it-talima hija l-istess. Għandna xi ħadd, Sinjur, u li kien ħajmur il-bogħod u xtaq jafda il-ġid tiegħu fidejn il-qaddejja tiegħu. U dan is-Sinjur, dan ir-raġel nobbli li kien ħajsir sultan, sejjaħ 10 qaddejja u tom 10 miniet. Mina kienet ammont ta' flus, ammont sostanzjali ta' flus u forsi proprjetà wkoll. U dawn għadda żmien u kull wieħed minnhom ħaddem dak li jingħata. Min kien biżel u allura kattar il-ġid u kien hemm min kien għażien. Ma kellux inizjattiva mela. Araw ftit kif il-mulej lilna wkoll jara l-potenzjal li hemm fina. Il-mulej jaf x'inhu l-potenzjal li hemm fik. U jtik id-doni, aħna nsejħulhom talenti, affett pożittivi fil-ħajja tiegħek li jgħinuk tkun bniedem aħjar, li jgħinuk ukoll tgħin il-ħadd ieħor. Daw it-talenti, daw l-atteġġjamenti pożittivi jista' jkunu ħafna affarijiet, kwalitajiet sbieħ fil-karattru, xi sena partikolari. Daw jgħinuk biex inti mhux biss tikber bħala persuna imma wkoll tgħin il-ħadd ieħor, tilqa' lil ħadd ieħor ukoll. Mela meta nisimgħu din is-silta llum tal-Evanġelju naraw kemm il-mulej mhux biss jara potenzjal fina, imma l-mulej ukoll jabbik bir-responsabbiltà biex inti tagħmel il-ġid, biex inti tgħix ħajja tajba, biex inti ma tfittix dak li huwa ħażin, negattiv, dak li huwa inġust, li imma li tkun onest u dak li għandek inti tħaddmu u tħaddmu tajjeb. Ma ninsewx li Ġesu qiegħed fil-vjaġġ lejn Ġerusalemm. Jumejn ilu smajna l-Evanġelju meta Ġesu kien Ġeriko u fejjaq raġel ama, nieqes mid-dawl. Mbagħad il-bieraħ Ġesu jiltaqa' ma' Zakkew li jikkonverti. Llum Ġesu jgħallem u jkompli miexi lejn Ġerusalemm fejn hemm tistennih il-passjoni. Kemm huwa qabu sabiħ il-kliem li bih tagħlaq is-silta tal-Evanġelju tal-lum. Kif qal dan Ġesu qabad it-triq u beda tira lejn Ġerusalemm miexi quddiem l-oħrajn. Ġesu jimxi u aħna imsejħa bħala dixxipli tiegħu li nimxu warajh, narfu l-eżempju tiegħu. U dal-eżempju nagħmluh esperjenza ħajja fil-ħajja tiegħek
illum fejn tinsab int min int imxi warajh, inti ħares lejh, inti fassal ħajtek fuq il-kelma tiegħu. Mulej Missier Qaddis aħna nresqulek fiduċja kbira it-talbiet tagħna. Nitolbuk għal aktar vokazzjonijiet. Mulej għamel li dawk li inti issejjaħ biex jaqduk bħala saċerdoti jilqgħu is-sejħa b'qalb ġeneruża u jsibu min jgħinhom iwieġbu għaliha. Nitolbu bħerqa kbira għal paċi fid-dinja biex il-mulej ifittxu it-toroq tal-paċi u mhux tal-vjolenza. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-Arċidjoċesi ta' Malta għada u l-ġimgħa ħadd qed titlaqqa l-Assembleja Djoċeżana. Nitolbuk mulej biex din l-Assembleja din il-laqgħa tagħna flimkien bħala poplu ta' Alla tħalli ħafna ġid pastorali u spiritwali. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis ilqa' dawn it-talbiet li aħna ressaqnilek u ħafna talbieħor li hemm f'qalbna bħalissa. Għatina l-grazza li fil-mart tagħna u fin-niket tagħna nersqu lejk għax inti biss tagħtina d-dawl u l-faraġ. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifir glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fit-tjiba tiegħek mulej ilqa' t-talb u l-offerti tal-poplu tiegħek biex l-amministraturi tal-misteri tiegħek jikbru dejjem fin-numru u jibqgħu sħaħ sal-aħħar f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier ta' tjieba bla qies li nroddulek ħajr u nlisnulek innu ta' glorja u ta' tifħir. Għaliex bil-kelma tal-Evanġelju ta' ibnek waqqaft knisja waħda mill-popli, l-ilsna u n-nazzjonijiet kollha. U biha ma tiqaf qatt tiġbor flimkien il-popli kollha bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek li jagħti l-ħajja. I tagħti xhieda tal-imħabba tiegħek u bla qiegħda twassal lil kulħadd it-tama ħinja tas-saltna tiegħek u tiddi bħala sinjal tal-fedeltà tiegħek li inti wegħdna għal dejjem f'Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk mal-qtajja kollha tas-sema infaħruk għal dejjem fuq l-art. Waqt li bleħen wieħed mal-Knisja kollha ngħidulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sowint u ta' min isebħek, o Alla kollok imħabba l-bnedmin li dejjem taqaf magħhom tul il-mixja ta' ħajjithom. Imbierek tas-sew ibnek li jinsab f'nofsna għax inġbarna mill-imħabba tiegħu u kif għamel mad-dixxipli tiegħu issa qed ifissrilna l-Iskrittura u jaqsmilna l-ħobs. Nitolbuk għalhekk missier kollok nina biex tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek
ħajqaddes dawn l-offerti tal-ħobs u mbit biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li qabel ma bata tul il-lejl tal-aħħar ikla ħal ħobs birek u qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk Missier Qaddis aħna u nagħmlu dan b'tifkira ta' ibnek il-feddej tagħna li jint wassaltu għal passjoni u l-mewt fuq is-salib u għal glorja tal-qawmin għal-ħajja u qedtu fuq il-lemin tiegħek. Sakemm hu jerġa' jiġi inħabbru l-emil ta' mħabbtek u noffrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-barka. Ħares biħnina lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek li fiha nuru sagrifiċċju tal-għid ta' Kristu li ġie mogħti lilna u bil-qawwa tal-Ispirtu ta' mħabbtek. Għodna issa u għal dejjem ta' dejjem fost il-membri ta' ibnek il-Għażiż li bil-ġisem u d-demm tiegħu sejrin nitqarbnu. Ġeddet mulej bid-dawl tal-Evanġelju il-Knisja li hi hawn f'Malta u f'Għawdex. Wetta ir-rabta tal-għaqda bejn il-fidili u r-rajja tal-poplu tiegħek flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha u mal-poplu kollu tiegħek biex imġarrab mit-tilwin f'din id-dinja jiddi b'sinjal profetiku tal-għaqda u l-ftehim. Ftakar mulej f'ħutna li marru qabilna fis-slim ta' Kristu tiegħek u fil-mejtin kollha li inti biss taf il-fidi tagħhom. Daħħalhom għall-lena tad-dija ta' wiċċek u fil-qawmin mill-imwiet għatihom il-milja tal-ħajja. Lilna wkoll għatina li naslu għall-amara ta' dejjem wara li ntemmu l-mixja tagħna f'din id-dinja biex ngħixu għal dejjem miegħek mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri u f'xirka waħda mal-qaddisin kollha infaħruk u nkabruk għal dejjem b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba għażiża li għallimna Ġesu u li għallimna biex tkun mudell għat-talb kollu li aħna nagħmlu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew li nistaqrbnu bihom għal ħajja ta' dejjem.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Sant u intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek. Eħlisti meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħinjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-ħobs tas-sema. Għamel b'dan is-sagrament tal-imħabba, iż-żerrija li inti xerred bil-kotra fl-għalqa tal-Knisja tiegħek, tikber u tagħti l-frott. Billi ħafna iwieġbu b'qalb kbira u ġeneruża sabiex jaqduk fl-aħwa kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberiħkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Roddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu wissaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-dobitna bħalma naħfru l-menuħa tjalina, u raddaħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsi ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-dobitna bħalma naħfru l-minuħa tijalina u l-addaħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħfirna d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija timtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafna d-dubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata Sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tijalina, u la daħanix fi tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva, lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, ħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tijalina, u la daħanix fi tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidrilhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina.
il-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. tal-ħnina, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġib, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok nina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. togi ta' David, Itlob għalina. togi ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kowba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla tneħħit nubiet tad-dinja, Aħfrina nitolbuk mulej. ħaruf talla tneħħit nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla tneħħit nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom malla, Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu, għatililna għaddejja tiegħek mulej għalda nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-allalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek
Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.